Bi proġett pilota maħsub biex inaqqas inkonvenjenzi u jiffaċilita r-reċiklaġġ, 800 bringing sites se jinbidlu ma' oħrajn ġodda magħrufa bħala IBINs fi 21 belt u raħal madwar Malta u Għawdex. B'dan il-proġett, b'nefqa ta' aktar minn €9 miljun mill-Koperattiva tar-Riċiklaġġ Greenpack, se jiġu installati intelligent bins magħrufin aħjar bħala IBINs. Dawn il-kontenituri se jġibu bidla sħiħa fl-immaniġġjar tal-iskart. It-tneddija tal-IBINs saret fil-lokalità ta' Pembroke sabiex sa Marzu tas-sena d-dieħla ikunu mifruxa fatt ta' lokalitajiet fosthom f'Taslima, San Ġiljan, Iż-Żejtun, Ħattart, Ħalkirkop, Il-Marsa, L-Imsida u Taġbiex. L-IBINs huma mamra b'teknoloġija intelligenti li tippermetti li ċ-ċittadin jirriċikla 24 siegħa kuljum. Bl-użu tal-aħħar teknoloġija magħrufa bħala Internet of Things, introdotta l-ewwel darba f'Malta minn Vodafone Malta, l-IBINs għandhom il-kapaċità jimmonitorjaw il-livell ta' skart li jkun qed jintrema fil-kontenituri u jibagħtu l-informazzjoni f'sistema ċentrali. La darba l-IBINs jimtlew bl-iskart, Greenpack tibgħat it-trakkijiet tagħha sabiex jitbattlu l-kontenituri l-ġodda. B'din it-teknoloġija se jiġi evitat li ma jibqax aktar spazju f'kontenituri u b'ħafna mill-iskart jispiċċa mormi qrib il-bringing sites. Il-kap eżekuttiv ta' Greenpack Mario Xkembri spjega li permezz ta' app ġdida fuq il-mobile, il-pubbliku se jkun jaf li ma' IBINs huma l-aktar qrib tiegħu sabiex jirriċikla l-iskart. Bekk qegħdin nintroduċu dawn il-bins ġodda, l-IBINs, biex fihom għandna mezz illi nkunu nafu il-ħin kollu kemm qed jesa'. Dik l-informazzjoni qegħdin nittrażmettuha wkoll fuq portal fej kull min għandu smartphone, kull min għandu computer, kull min għandu tablet, jista' jaċċessa dik l-informazzjoni u jkun jaf fejn jista' jmur jiddisponi mill-iskart tiegħu. Il-kap eżekuttiv ta' Greenpack kellu kliem pożittiv għas-sistema tal-ġbir tal-iskart Sort It Out, fejn sa issa diġà nġabbar mal-1500 tunnellata ta' skart riċiklabbli. U issa se jkun qed jiġi trasformat f'diversi forom oħra fosthom fl-elettriku. Hija inizjattiva pożittiva ħafna. U ir-riżultati li qegħdin naraw huma l-istess riżultati li konna rajna meta kien hemm l-introduzzjoni tal-iskart organiku ftit ta' xhur ilu. Għax ma ninsewx illi f'Malta kien hawn diġà numru ta' postijiet fejn għal bosta xhur kienu diġà jisseparaw l-iskart organiku. Preżenti għal tnedija tal-IBINs kien hemm il-Prim Ministru Joseph Muscat li ta' ħajr lil Greenpack u Vodafone li daħlu għal dan l-investiment. Il-Prim Ministru qal li għal 20 ta' snin pajjiżna għala għajnejh għal diversi snin fejn jidħol l-iskart. Qal li l-Gvern qed jara l-iskart bħala sfida u opportunità li tolqot aspetti differenti fosthom it-traffiku li dan il-proġett se jindirizza wkoll. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern jinsab lest tal-kampanja oħra nazzjonali dwar l-iskema tal-irkupru tal-fliexken tal-plastik li se tindirizza aktar minn 200 miljun kontenitur tax-xorb.